137 miljon euro dinija iċċifra li l-Multa Film Commission nefqet u li matax prova li l-Auditor Generali kif nefqet dawn il-miljoni minn flus il-poplu. Skont l-Auditor, il-Multa Film Week li saret fil kienet sosnuta biss minn dokumentazzjoni bazika. F'dan il-kontest finnu għasta strategija formali l-NEO ma setax janalizza spetti konnessi ma value for money u return fuq il nefqa li saret. Dan ir rapport tal-Auditor Generali kixef kif din il-Kommissjoni li taħħa kir sab l-Ministru Clayton Bartolo ma provdiġ bizziet evidenza fi nefqeddin din s-somma enormi ta' 137 miljon euro. Fis rija il partit Nazjonalista spiega illi wara li saret talba mill membri tal-oppozizjoni fil-Komitat Parlamentari dwar il-kontijiet pubbliċi sabiex investiga n nefqata miljoni mil-Film Commission l-auditur sab li il-Film Commission ma kellix bazi soda ta' strategija u business plan dwar in nefqata l-multa film week ma provdiċ rekords ta' accounts u kontratti war minek l neo ma setan xiasa l-annefqa sħiħa ta' kem swiet il-Molta Film Ma nataċ prova kol il din il-nefqa ta' miljoni kienet velju formani bil rapport tal neo juri illi il-Film Commission kella nuqqa fil-governanza ta' iba kif saħan sitra ma provdeċ li l-NEO minuti u ma li tal ta' tan ta nefqa li saret. Intant, għal kontrarju tal-billboards il-li għal periodu il-gżer maltin spiċaw mizawda bihom, l-auditor ġenerali sape il ma kienx hemm ħol in ta' postijiet ta' xogħol fl-industrija tal-film sanzi nżammu l-istess numru minn produzzjoni allora. Il-Partit Nazzjonalista tenna li għandu jkun hemm capping full cash rebate u li jkun hemm wage regulation order għal ħaddiema li jaħdmu f'dan is-settur fostoni. Ta' filwaqt li l-Partit Nazzjonalista kompla il l-Kummissarju tal-Film Sjoħan Grek għandu juża l-flus biex jitranġaw it-tankijiet tar-renilla u jimbena is-soundstage stage l-Gvern tal-Labor ilu jwiet.